Triċ naqbdu id-taksimeri bamboċ namlu bħall-Ingliżi. Id-taksimeri jinsejta niftakara mhuwiex easy. Bosta minna semaw il-kanzunetta Taxi Mary. Fir-rokna li jmiss, se naddulkom xi tarif dwar Fredu Abela, magħruf ukoll bħala l-Bamboċċu. Għannej li tagħna din il-kanzunetta u bost oħrajn. Tajjeb, nibda billi ngħid illi Fredu Abela l-Bamboċċu jiġi tiju tal-mama tiegħi. U allura għandi interess partikolari fih anki minħabba li huwa familja biex ngħidu hekk. Twilet fit-19 Novembru tal-1944 u ħallina fid-9 ta' Novembru tal-2003. Kien minn Ħażabbar u beda kien jaħdem bħala konduttur u eventwalment ukoll ingħaqad man-Navy. Imma naturalment kien magħruf l-aktar bħala Annej. Beda ma' ħu il-mama tiegħu in-nanna Salvina ngħidula aħna li kien Salvu Darmanin, ir-ruġel, beda miegħu u minn hemmhekk il-karriera tiegħu ta' Annej u makjettist tifjorixxiet. Fredu Abela kien l-aktar magħruf għal żewġ tipi ta' għana partikolari, għall-għana spiritu pront u għall-makjetta. Ġifier jidħol l-ispiritu pront kien janni u jqabbel kif ngħidu dak il-ħin u din kienet waħda mill-iktar affarijiet b'saħħithom illi kellu fil-fatt. U mbagħad għall-makjetta. Għal dan is-sens anke ta' storja fil-makjetta, kif kien waqqaċċajt ċertu affarijiet, anki kwalitajiet tagħna l-Maltin. U dawn huma fost iż-żewġ tipi ta' għana li kien l-aktar magħruf għalihom u li jagħmluh ukoll tant popolari fil-fatt. Fl-għana tiegħu kien jitratta suġġetti varji biex ngħidu hekk, ħafna mill-affarijiet li kien imismagħhom kien anke janni dwarhom. Il-laqgħa mill-Bamboċċu pereżempju ingħatalu minħabba l-istatura tiegħu. U għandu għana illi fiha jirreferi għal ħoxnin kif jgħidu pereżempju. Għandu għana marbuta mal-futbol pereżempju bħal World Cup 70. Għandu żewġ makkjetti partikolari li il-mama tiegħi Charmaine Ellul illum il-ġurnata kienet protagonista għax kienet għanniet fihom ukoll li huma Papa Bamboċċ u mingħajr il-mami ma toqgħodx u hemmhekk anki jidħol l-aspett familjari. Iftaħ fittex, iftaħ dan il-bib, dan huwa il-papa tiegħek u neħħi kolink waħsib. Bibilu miftuħ satejn, badħol u tħabbar xejn u tixna mill-legga xejn jew inkella naqra kafe. Meta naħseb ftit fuq x'jagħmlu popolari, jiġu diversi raġunijiet f'moħħi. Waħda minnhom pereżempju li kien ikun preżenti ħafna. Anki fuq ir-radju, anki fuq fl-Għana Fest pereżempju, anti Żubina kien janni ta' spiss. Jiġifieri u kien ikun preżenti, kien iħobb in-nies, kien ikun man-nies. Kif qed ukoll il-makjetti tiegħu naturalment kellhom element komiku u dik il-Maltin iħobbuha wkoll hux vera li titħaq, li tiċċajta u li tkompli ma' dak illi jkun. Kellu wkoll naħseb xi ħaġa sabiħa immens, dan is-sens kollaborattiv, jiġifieri kien jikkollabora semmejt ir-Renal Abela l-ħuħ imma anki mal-Mak pereżempju u mar-Ringu. U allura din il-ħaġa kienet anke tresqu u tagħmlu iktar popolari.
ma semmejċ it-taksimeri, per eżempju, it-taksimeri li mhux biss għamlitu popolari Malta, imma anke l-Awstralja u sa anke sifer biex u eventwalment ippopolarizza anke l-għana tiegħu. Qabad jidla mejja nħaffu għal belt. Hemm l-aħħar li tlajt il-qorti għax qabżit li kont fixkel. Fejn sammorru l-gasser nafa salix ma nafx minix tqejl. Rajt kif xorta rrispondejtek kemm jien tajjeb għat-taqbil. Qasam li interessani ħafna u li naħseb hemm lok illi issir riċerka fuq huwa anki l-aspett lingwistiku u kien sensittiv ħafna l-aspett lingwistiku, kien anki jiltaqa' ma' Charles Cluse pereżempju biex jirfina l-Malti u jara li qed jużah b'mod tajjeb. U naħseb illi għad hemm lok illi ssir riċerka fuq dan l-aspett. Xi darba kont dejt nikteb il-biografija tiegħu jiena nittamaw li nlestija xi darba wkoll. Li fejn marret il-mami għalfejn wiċċek qed jifmar, kull meta mix-xogħol niġi kif qatt ma nsiba id-dar. Tinkwita m'hemmx għalfejn li ma uritni b'xejn, u għax ma tgħidx baba m'abbotx mingħajr il-mami ma toqgħodx. Għarrokna li jmiss, it-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatriċi Janika Magro sabiex jitkixxef dwar Patri Pelagiu, kittib tal-Malti mis-seklu 18. Bartolomeus Mifsud twieled fid-9 ta' Frar 1708 u tagħmet l-għada fil-parroċċja ta' Ħażebbuċ. Huwa kien ġej minn familja tat-tajjeb u dan hemm biex ikollu edukazzjoni mill-aqwa. Fil-fatt huwa laħaq tabib imma wara xi żmien huwa daħal qassis. Fl-1742 huwa ngħaqad mal-patrijiet tal-Kapuċċini u hemmhekk ingħata l-isem ta' Patri Pelagiu Marija. Huwa kien predikatur famuż mhux biss Malta imma wkoll fis-Qallija u l-Italja. Huwa kien kittib prolifiku, dan ifisser li kien jikteb fuq diversi oqsma. Ngħidu aħna kiteb fuq l-istorja ta' Malta, l-istorja tal-Kapuċċini ta' Malta, kiteb ukoll fuq kittieba u artisti Maltin u barranin, kiteb fuq il-fidi nisranija fosthom fuq San Publiu u San Pawl u kiteb fuq il-postijiet u l-laqmijiet Maltin u m'għandniex ngħidu kiteb ukoll fuq il-lingwa Maltija. Interessanti ukoll li Patri Pelagiu kien fit tad-dettall, fil-fatt fil-kitbiet tiegħu jidhru ħafna is-snin u dan nifhmuh ukoll għax huwa kien storiku. Fis-seklu 17 u 18 bosta studjużi kienu qegħdin jieħdu interess fil-lingwa Maltija. Ma rridux ninsew li dak iż-żmien il-lingwa Maltija kienet għadha mhijiex rikonoxxuta. U Patri Pelagiu kien wieħed minn dawk li beda jaħseb fuq il-Malti fosthom fuq in-nisel tal-Malti, il-Malti minn fejn hu ġej. Fil-fatt Patri Pelagiu kien tal-fehma li il-Malti ġej mill-Puniku, jekk imbagħad nitkellmu ftit fuq xi xogħlijiet marbuta mal-lingwa, huwa kiteb l-alfabeto Italico Maltese, dan huwa ħiel ta' dizzjonarju, kull ma fih fil-fatt 5 paġni għaliex mhuwiex mitmum. Dan id-dizzjonarju huwa mit-Taljan għal-Malti u ta' min ninnotaw ukoll il-mod kif hu miktub il-Malti. Ninnotaw li l-ittri li juża Patri Pelagiu huma kollha Latini minkejja li fil-Malti kellna il-fonemi ta' oriġini Arbija. Ninnotaw ukoll li dan b'xi mod ikkonsulta xogħlijiet ta' Buonamico u ta' De Soldanis huwa jikteb dan ix-xogħol. Mill-lat grafiku ninnotaw ukoll li l-artiklu ma jagħmilux is-sink imma ġieli jagħmillu l-apostrofu u allura kien influwenzat mill-ortografija Taljana. Xi ħaġa interessanti f'dan ix-xogħol huwa t-tip ta' kompromess li ħoloq bejn il-kitba fonetika u l-kitba fonemika. Jiġifieri jekk kellu l-kelma jissieħeb huwa kitibha p-b fit-tarf. Il-p tirrappreżenta l-fonetika, inti kif tlissen il-kelma, u l-b tirrappreżenta l-aspett tal-erq. Ġifieri aħna ngħidu issieħbet, issieħbu, mela allura l-b tibqa' preżenti fil-kelma. Madankollu dan ix-xogħol fih l-inkonsistenzi tiegħu wkoll u xi drabi jikkontradixxi lilu nnifsu. Xogħol ieħor interessanti huwa l-alfabeto Punico Maltese. Għal Patri Pelagiu dan kien metodu ħafif ta' kif kemm il-Maltin kif ukoll il-barranin jistudjaw u jitgħallmu l-Malti. Xi ħaġa interessanti minn dan ix-xogħol insiru nafu żewġ riflessjonijiet fuq Patri Pelagiu x'jaħseb fuq il-lingwa. L-ewwel nett nindunaw li hu kien favur Malti safi. Għalih id-djalett tal-port kien se jniġġes il-lingwa Maltija, lingwa li skontu kienet ġejja mill-Puniku. Riflessjoni oħra kienet li hu kien kontra s-sinjali diakritiċi. Dan ifisser li għalih alfabet ideali kellu jkun magħmul minn ittri Latini u kif ukoll digraffi.
Fil-karattru ta' Patri Pelagio ninnotaw element pompus. Dan jidher fil-mod kif kien jiffirma x-xogħlijiet tiegħu, ngħidu aħna fl-alfabeto punico Maltese, kien iffirmah bit-titlu ta' Reverendo. Eżempju ieħor li juri dan in-nuqqas ta' umiltà huwa f'żewġ pitturi li Pitter Francesco Zara. Dawn huma pitturi li jinsabu fil-Knisja ta' Ħażebbuġ, waħda turi l-ordinazzjoni ta' San Filip u l-oħra turi l-mewt ta' San Filip. F'dawn iż-żewġ xogħlijiet jidher Patri Pelagio u l-preżenza tiegħu tidher tistona ftit. L-ewwel nett għaliex fi żmien San Filip l-Ordni Kapuċċina kienet għadha ma twaqfitx u t-tieni nett għaliex suppost hu kien iħaddan il-kwalità tal-umiltà. U allura dawn l-eżempji iġaluna naħsbu kemm fil-verità kellu formazzjoni kapuċċina. Ikun interessanti kieku l-qoddim tinstab xi prietka ta' Patri Pelagio għaliex kif diġà semmejt huwa kien predikatur famuż u tkun interessanti wkoll li kieku ssir riċerka fuq il-lat storiku ta' Patri Pelagio. Ir-rokna li jmiss hija speċjali għax tlaqqana mal-iżgħar kittib f'din is-sensiela. Mattias Mizzi, il-kittib ċkejken tal-istorja Il-Kantina tas-Sigreti. Il-ktib tiegħi jismu L-Kantina tas-Sigreti u huwa dwar 3 tfal li meta jilagħbu bil-ballun jitilfuh u meta jisubuh dejjem bieqba fl-art. Il-karattri jisimhom Kyle, Astrid u Jacob. Darba waħda kien hemm raħal li kien jismu l-Villaġġ tad-Dragun. Dan ma kienx raħal bħall-oħrajn għax fih kien hemm sigriet. Kien fih magħmul. Għajdut ta' magħmul stram fil-post. L-għajdut kien l-uniku mod ta' kif ir-raħal seta' jinħeles minn dan il-magħmul kien jekk tinstab il-ġawra tal-Ambra. Il-ktieb ħajjart niktbu meta konna fil-COVID u ma stajniex noħorġu barra, ma konna niltaqgħu ma' ħadd, l-iskola online kienet. U anka jekk konna mmorru skola, kellna l-masks, jew visors u social distancing u hekk. Allura dan il-ktieb jiena ktibtu biex min irid jista' jmur f'dinja oħra tal-kodba mhux li qegħdin ġo fiha bħalissa. Dan il-ktieb bdejtu u komplejtu u lestejtu kollu bl-Ingliż. Imma mbagħad meta kont lest mill-ewwel verżjoni tal-Ingliż, id-draft, iddeċidejt li naqilbu kollu għal-Malti. Dan il-ktieb għenuni il-mama u l-papa u anke ħti jisimha Ġej li għamlet li l-kuraġġ. U wkoll il-pubblikaturi tiegħi li emmnu fija. Din ma kienx biċċa xogħol faċli għax biex tinstab din il-ġawra speċjali ridet l-ewwel tinstab il-Kantina tas-Sigreti. Kien hemm ukoll l-għajdut fost l-anzjani tar-raħal li qabel ma xi ħadd ikun jista' jieħu l-ġawra u jinħeles il-magħmul, rid jgħaddi minn 3 provi li jistgħu jkunu fatali. L-awturi favoriti tiegħi huma Clara Zoppardi, Michael Morfego, J.K. Rowling u David Williams. Jiena biħsiebni nibqa' nikteb l-istejjer l-ewwel nies għax jiena nieħu gost nikteb u mpinġi. U t-tieni nies biex tfal jkollhom iktar biex jaqraw. Iżda minkejja l-periklu u d-diffikultà ta' dawn il-provi, l-aktar parti diffiċli kienet li wieħed isib il-Kantina tas-Sigreti. Dan għaliex dawn il-kmamar ta' taħt l-art jingħad li kienu ilhom midfuna snin twal.
il-ġurnata, il-kelma stessi, jiġifieri selfies, daħlet sew fil-kultura popolari u fit-taħdid. Tant li nsibu wkoll rumanza żgħażagħ b'dan l-isem. It-tim tagħna ltaqa' ma' Matthew Schembri, l-awtur ta' dan ir-romanz, sabiex jidħol miegħu f'dinja ta' adolescenti u kameras maġiċi. Il-protagonista dan il-ktieb li huwa żven Spanjol jala 13-il sena u dakinhar jingħata mingħand it-tiju tiegħu, it-tiju Rob li huwa tiju li ammira ħafna, jingħata din il-kamera vjola li kellu u li tant jixtieq. Ħajtu kienet qabel ma laqet 13-il sena u ngħata din il-kamera kienet totalment normali, però mbagħad wara li l-kamera saret tiegħu jibdew isiru affarijiet strambi u anke paranormali li jibdlu l-ħajtu ta' taħt fuq. Stessi l-ewwel abbozz tiegħu tal-manuskritt tiegħu fassaltu hawn Malta, però mbagħad temmejtu ġewwa l-Amerika bħala parti minn residenza ġewwa l-Virginia Center for the Creative Arts li kien parti minn premju ta' Divergent Thinkers '04 li kienet kompetizzjoni tal-arti viżiva u l-proġett artistiku tiegħi kien rebaħ dik il-kompetizzjoni u l-premju kien li tmur f'residenza u hemmhekk f'dawk is-sitt ġimgħat ktibt l-ewwel abbozz ta' dan il-ktieb. Mbagħad iddeċidejt li nissottomettih għal konkors ta' kitba letteratura żgħażagħ tal-2016 li huwa hija inizjattiva tal-Aġenzija Żgħażagħ flimkien mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u intgħażel bħala wieħed mill-kotba rebbieħa. Minn ġonnar il-maħ xi ħaġa tiċċaqlaq, bqajt imbellaħ. Rejt il-biċċiet tal-kamera jitħarku u jelew mill-art, qishom kienu setti li qamu wara raqda twila. Il-kamera fil-palitidi bdiet issir sħiħa mill-ġdid, bil-partijiet maqluwajn jerġgħu lura kollha f'posthom. Anki ċ-ċinga li kienet qaċtet reġgħet intrabtet lura kif kienet. Kollox waħdu. Bħal dawk il-videos li jġibu xi ħaġa tinkiser, imma bil-kontra. Biss dak li kont qed nara jien iseħħ quddiem għajnejja ma kienx effett viżiv, kien ir-realtà. L-editjar ġar li nirrealizza li manuskritt mhux kemm tibagħtu lid-dar tal-pubblikazzjoni u mbagħad jiġi ppubblikat. Hemm ħidma sħiħa biex inti ovvjament ittejjeb il-ktieb u anki taħseb fil-qarrej, mhux biss pereżempju jiena kont nikteb ħafna li l-qarrej forsi ma tantx kont nikkonsidrah, imma l-editjar ġan li nirrealizza wkoll li dan ħasal f'idejn xi ħadd fl-aħħar mill-aħħar. Wara dan il-ktieb ħassejt li qisu tant ħalt fid-dinja ta' din il-ktieb li ma stajtx noħroġ minnha b'xejn. U waqt li kont qed nagħmel diploma fil-letteratura Maltija, kien hemm proġett artistiku u fih ddeċidejt li nibda nħassar partijiet minn dan il-ktieb la darba qisu ma rridx jitlaqni. U mbagħad hemmhekk skoprejt il-poeżija ta' tħassir u kull paġna ta' stessi ħadd tiġi mħassra parzjalment imħassra biċċiet minnha biex minnhom joħorġu poeżiji ta' tħassir. U dan ħajkun fi ktieb jismu Ħassartek li ħajoħroġ f'Novembru ta' din is-sena. Ukoll hemm ppjanat ktieb għaż-żgħażagħ ukoll ieħor. Kulħadd kien dar madwarna, madwar Henry propja li kien qed jeżis il-bitħa mill-pedamenti blajjat u l-biki. Ħtaft il-kamera fidi lura qisha ġdida u qbad se nitlaq minn dak il-post misħut. Kien hemm min ipprova jwaqqafni, ma nafx min kien jew kienu daqs kif kont mitluf, ġismi mtella b'adrenalina insuperabbli. Spiċċajt niġri fit-toroq mudlama. Minn ħdejja għad-disparat ambulanza twerżaq daqs Henry. Ma ħares lura, waqaft inżomm ma' ħajt, nifs maqtuħ, nipprova nerġa' niksbu mill-ġdid. Wara ftit smajt passi tqal ġejjin riħal fuqi, joqorbu iktar u iktar lejja. Kont f'dalma u ma stajtx nara min kien ġej għal fuqi, lessejt ruħi u lil min kien qbadtu u għaddabtu fl-art bis-saħħa, inżommu minn onqu.
The Tramps, il-grupp mużikali minn Għawdex, tana bosta diski popolari bil-sinna, fostom Xemx, kanzunetta li kważi laħqet status nazzjonali u li għada popolari anke nofs-seklu wara. F'din ir-rokna nitkixfu aktar dwar il-kontribut ta' dan il-grupp lil-lingwa Maltija. Il-grupp The Tramps kien wieħed mill-aktar gruppi popolari fis-snin 70, però għalkemm wafqu, ikantaw u jdoqqu fis-snin 80, xorta waħda għandna nafu sew bihom illum. It-Tramps kienu grupp minn Għawdex u ngħid kienu għal-fatt li l-kantant prinċipali tagħhom miet madwar 16 sen ilu propju fl-2005. Dak kien Dominic Grek. Però Tramps kien hemm ukoll Spiro Sillato, Joe Cassar u Carmel Portelli. L-istil tal-mużika tagħhom kien wieħed pop popolari, il-pop għalhekk ngħidulu pop hija stil ta' mużika popolari, però huwa stil pjuttost Ingliż jew Taljan ta' dawk iż-żminijiet tal-bidu ta' snin 70, stil pop ta' kanzunetti dwar l-imħabba u x'nafien. Is-sabiħ tagħhom però li kienu fost l-ewwel gruppi Maltin illi bdew ikantaw bil-Malti. U kien hemm oħrajn naturalment, qabilhom kien hemm il-Malta Bums, illi mbagħad eventwalment minnhom ħarġu anke il-Black Train b'Freddy Portelli, il-Life u anke popolari immens dak iż-żmien kienu kantanti bħalma kien Fredu Abela l-Bamboccio pereżempju, jew kellha George il-Mac. Ġifieri din l-idea tal-kant bil-Malti kienet xi ħaġa anke li kien l-ambjent illi kienu qegħdin joperaw biex ngħidu hekk fih il-grupp The Tramps. Però huma ma kantawx biss dwar l-imħabba. U ma kantaw ukoll dwar l-ambjent naturali. U allura din tal-ambjent naturali li kienet xi ħaġa anke sabiħa li ġejja anke minn dan il-moviment Amerikan anke tal-Flower Power forsi, imma anke romantika, idea li tista' toħodna lura anke sas-seklu 19 ħalli ngħidu hekk, dawn bdew jagħmlu għanja lix-xemx. U fil-fatt l-iktar diska famuża sal-lum, u hija verament famuża, tagħhom hija Xemx. Xemx illi inħarġet fuq il-ditta tad-diski Circle mill-ħanut tad-diski dak iż-żmien li jismu Brizzi ġewwa dik li llum hija Repubblika il-Belt propju fl-1975. U Xemx mhux tal-li kienet suċċess fi żmienha meta ħarġet, imma Xemx għamlet ukoll suċċess ferm aktar kbir anke aktar qrib ta' żmienna fejn jinterpretawha kantanti oħra, inkluż pereżempju Joseph Calleja, imma anke jkollok verżjonijiet tagħha minn postijiet li ma tistennihomx, bħal pereżempju il-Grupp Struppaw illi jinkluduha anke bħala ankor fix-shows tagħhom fil-bidu ta' l-2000 u apparti hekk għandek anke insibuha fuq l-ewwel album tagħhom, l-album tal-Ixtruppaw, is-CD tal-Ixtruppaw. The Tramps kellhom numru ta' diski u suċċessi oħra matul is-snin, però probabbilment u tanaqqas fil-fema tiegħi l-iktar suċċess illi għamel impatt apparti Xemx kien il-kanzunetta tagħhom Inti Diamant. U Inti Diamant probabbilment illi baqgħet tissemma għar-raġuni li din intużat anke bħala sigla fil-programm tat-television Għawdex illum għal diversi snin. Imma interessanti wkoll li Inti Diamant hija ekwivalenti kważi nistgħu ngħidu għal dak li jista' faċilment jissejjaħ innu modern għal Għawdex. U hawnhekk huwa fejn hemm anke aktar riċerka li tista' ssir dwar The Tramps, mhux biss mill-perspettiva tal-użu tal-lingwa, imma anke l-impatt tagħhom li ħallew fuq aspetti kulturali tal-ħajja u l-identità tagħna bħala Maltin u Għawdex. Ma
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.